Hello, jina Hakim, u dan huwa klif qasir fuq il-Malawi tank tiegħi. Mela, dan Malawi tank huwa 500 liters u ilu għaddej isu sena. Issa bħala Malawi l-iktar li fukajt jien fuq HEPS, Lopromi Species, nħabba aggression l-iktar għax ma tantx huma qasek aggressiv li fejlin bunas. U kif tistgħu taraw huwa kemm xejn overstocked. Hemm naħseb 50 Malawi. U l-raġuni hija aggression ħarġejt biex naqqas kemm jista' jkun. Ovvjament meta jkollok aquarium overstock deck ta' tip trid filtration qawwija u maintenance kontinwa u surveillance kontinwa fuq il-water parameters biex jista' jvarja vera malajr. Issa bħala maintenance nagħmel water change jisu 40-35% darba fil-ġimgħa. Il-filter kull ġimgħatej nnaqfu kif suppost. U kultant nistajfin naqra ramel, ma peress li għandi ħafna kurrent għaddejjem il-powerheads ma tantx jinġema ħmiġ fuq ir-ramel barra li l-Malawi jkollhom iħafru nnaqfu huma stess. Issa bħala kurrent għal fresh water hemm ħafna. L-raġuni li hija overstocked ukoll. Biex l-oxygen qatt ma jonqos, speċjalment fis-sajf, meta temperatura tola, għal Malawi is over 27 kollu żejjed tista' tgħid. Però ma jbatux ħafna. L-importanti li kollhom oxygen filma kif ġa semmejt u x'ismu li kurrent ikun tajjeb. Issa, kif tola temperatura fis-sajf, il-breeding jonqos ħafna. Ir-raġuni naħseb low oxygen u jekk hemm ċorta supply filma. Però malli jibda jbatti il-breeding jkun kważi kontinwu. Xorta jkun hemm ftit breeding fis-sajf, però għal xi raġuni il-females ma jżommux il-bajt. Jew il-heat stress dejjaqhom u jarmuhom. Pala ikel, nitma draftej kull-jum, floating pellets intihom normalment, u ġili xi frozen foods, però dak rari għax m'għandhom bżonn daqshekk. Importanti ma tovervidjax dejjem, ħabba l-ilma, u li kollhom varied diet way vegetable u mi u fish protein. Ħafna mill-ħebs huma carnivores, sta tgħid. Allura għandhom bżonn iktar fish protein milli vegetable protein. Bħala mbunas li għandi l-acidochromis, s-sofor, u vera kwieti għal mbunas, ġifieri, ma tantx issir problemi bihom. Issa bħala ħut li għaw l-iktar għaw il-ħebs, l-iktar kbar li għaw il-borlej, il-dominant male, u il-red princess, li huma kota mela species. Daw jibridjaw frequently, jessa għajt, għal għolja fissajt li naqsu fti. Pero, xejn tajjeb il-ġrub daftan. Il-qoddim li mbiħsibni namel ieħor u kon nistan naqqas ftit minn hawn ukoll għax naħseb li naqqas żejjed issa m'għandu kibru. U nkunu nista' nagħmel inżid xi species oħra wkoll. Mela, bħala water parameters, kif kulħadd jaf Malawi hard alkaline, jien personalment nżomm il-pH iktar minn 10, bej 10 u 15, suppost ir-range bej 7 u 15 jisu ta' Lake Malawi, German degrees dejjem. Bħala pH above 8 dejjem rekomandabli, jisu 8.4 l-aħjar għal Malawi, u temperatura meta nistgħu 27. Ma fis-sajf ikollna nużaw xi fan biex nipprovaw nżommu kemm jista' jkun malek. Kif diġà ma tantx taffettuhom bħala deaths, ġifieri ma kellix deaths. Basta jkun ħafna oxygen filma, dejjem importanti u nafu ftit inqas ukoll fis-sajf ħabba water pollution.
dakki il-water parameters bas dokumentum ma dawk importanti għaw matta minn mandux il-ma dakki tip ta' parameters jirranġax bil-buffers li nsibu u laħkollox għalissa. Thank you.